Teatru Malta huwa teatru mingħajr ħitan li qed jaħdem biex jagħmel it-teatru iktar u iktar relevanti. Waħda mill-ewwel produzzjonijiet hija Raymond Fight Back, miktuba minn Andre Manjon. Dan id-dram huwa l-ġrajja ta' dak li lesti nagħtu minna nfusna għal dawk li nħobbu. Jgħidilna aktar dwar dan Sean Boħaġar. Teatru Malta hija l-entità nazzjonali li tħossib it-teatru. Ċiġifieri tħossib it-teatru, ġifieri nivvintaw proġetti illi naħsbu illi hemm bżonnhom. Allura ħloqna ħafna proġetti differenti u l-iktar spjega tajba ta' Teatru Malta hija proprju l-programm. U qed jista' jidħol fuq is-sit tagħna jew fuq Facebook u jara x'qed nivvintaw. Aħna nħobbu ngħidu l-praspar tagħna. L-ewwel praspura kienet proprju l-Arċilla u dis-sena l-ewwel darba kitbita mara. L-Arċilla hija l-iktar test antik li għandna tat-teatru li kienet issir fit-triq mill-poplu, kienet satirika u għalhekk iddeċidejna nibdew biha. Issa għaddejna l-Raymond Fight Back, storja ta' żewġ boxers miż-Żejtun illi għandhom problemi tul ħajjithom immanka dan l-isport li tant iħobbu huwa u hija biċċa xogħol teatralità miktuba mill-pinna ta' Andre Manjon illi din is-sena hija tparti mill-kittiba emerġenti tagħna xi nħobbu naħdmu ma' kittiba ġodda u dina qed issir spazju kreattiv. Mbagħad hemm miżibilju affarijiet oħra li huma differenti immens, eżempju għandna xogħol ġej mal-Annejja, imma teatru. Allura ġej direttur mill-Italja, Domenico Castaldo, direttur bravu ħafna, għax kull proġett nippruvaw inżewġulu. Kollaborazzjoni internazzjonali, ġifieri li jaħdem ma' xi ħadd Ewropew, ma' xi ħadd ieħor biex ikollna qisu dejjem dan il-kollaborazzjoni ħalli ma nkunux insulari. U se jaħdem dan ma' Andrew Alamango li ilu jaħdem f'dan ix-xogħol biex joħloq show bil-xogħol tal-għana. Mbagħad għandna wkoll is-serra. Is-serra tinstema xi ħaġa fuq il-bidja veru, ma le s-serra hija traduzzjoni ta' The Hot House ta' Harold Pinter, wieħed mill-aqwa kittieba li kienu fit-teatru, ma tantx rajnih bil-Malti. Allora nidejna proġett klassiċi qed insemmuh fejn naqbdu awtur kull sena. U dana nitraduċuh, niproduċuh u nippubblikawh. Dis-sena qbadna l-Harold Pinter għax għandu l-10 sena anniversarju. Qed nitkellmu fuq anniversarji, hemm anniversarju importantissimu li ħassejna bħala Teatru Malta illi għandna niċċelebraw l-anniversarju ta' Francis Zebejjer, il-kittib nazzjonali illi nemmnu li nidunraw aktar xogħol tiegħu għax mhux skop illi tistudja akademikament biss manka li tarah, għax għalhekk kitibhom Francis. U ddeċidejna li noħolqu xi ħaġa ġdida, allura għamilna kollaborazzjoni ma' Sfin Malta u dinha se tħol il-Manuel. Se nagħmlu Boulevard. Min joġbu l-futbol u toġbu l-World Cup, għandna wkoll proġett għalih. Għax dan jista' jiġi National Stadium ta' għali, joqgħod jieħu drink jara l-logħba u wara l-logħba ħad tibda play. Ġol National Stadium, fuq il-futbol. Dina sa tkun bl-Ingliż u bil-Malti, jisimha game, ovvjament il-logħba bil-Malti. Allura jażel id-data li jrid jara bil-lingwa li jrid jara u jiġi hemmhekk fin-National Stadium jara l-logħba. Hija xogħol ikkummissjonat għal Teatru Malta minn Brad Birch. Brad Birch rebaħ il-Royal Court Commission, ġifidan u awtur, importanti ħafna. U qed jaħdem għalina bit-traduzzjoni ta' Emmanuel Mifsud, u anke qed jaħdem ma' kittiba Zazah biex jieħdu esperjenza biex jikbinna xogħol ġdid. Jien inħobb ngħid li għandna proġetti fejn jekk tlaqa direttur u tlaqa ieħor u jibdew jitkellmu fuq it-teatru u fuq l-arti, tgħidx kemm jagħtu daw. Għax mis sejqablu, imma diki l-arti u diki l-iskop ta' Teatru Malta. Infatti, għet eżempju naħdmu kol li kull sena nġibu surmast, master, jidu l-Ingliżi. Allora tinsemmu klassi ta' surmast, dis-sena ġeja Claudia Contin Arlecchino, dina tiffirma Arlecchino. Qed ikollna relazzjoni tajba ħafna ma daw il-professjonisti. Però wkoll hemm affarijiet li se jduru eżempju fil-villaġġi bl-iskop li anke meta tibda xi ħaġa, eżempju semmej dik tal-għana li se tibda t-teatru Salesjan, imma sa ddur. L-istess se tagħmel il-Madonna tiegħi aħjar minn tiegħek.
li hija operetta illi sassa sassir fit-Teatru Pandora f'Diċembru bil-libret tal-maruf u maħbub Trevor Zara u l-mużika tal-bravu Alex Vella Gregory. Dina sa tkun operetta li titratta il-kult Marjan u l-festi, eh? Immaġina kieku għada il-Vatikan joħroġ u jgħid ma jistax ikolna iktar Madonni, irrid konna Madonna waħda x niċċelebraw, x'in qala. Allora din operetta li b'rispett kbir lej il-kult Marjan imma hija esperjenza sabiħa u li saddur ukoll l-ispazji madwar Malta kollha. Għandna ħafna iktar materjal hemm proġett kbir għawdex. L-importanti semmu għalina għawdex u importanti, mhux biss li mmorru għawdex wara nibdew xi ħaġa, imma li xi ħaġa titwielet, tissajjar u issir għawdex. Issa użajt il-kelma ssajjar apposta. Għax dan il-proġett dwar l-ikel, jismu l-ikla tajba. U sa jsir fawissu fi żmien Santa Marija għawdex. Naħseb illi semmejt dak kollu li Teatru Malta qed jipprova jagħmel din is-sena, ġbin ħeġġeġ in-nies jibqgħu isegwuha.